Mimme ta' rebaħ il-Malta Eurovision sal-lum, Glenn zar ħafna persuni li huma morda. Waħda mill-li zar persuni li zar Glenn hija Giselle. Aw, diħlin naraw il-Giselle. Giselle għandha kundizzjoni serja ħafna. U t-tobba tawa sena u nofsa sentej ħajja, iżda fortunatament għaddew tiġa 3 snin u xarejn. Fil-Warta Wonderland fl-Isptar Mater Dei, Glenn zar ħafna tfal oħra. Fostom dan it-tifel, li kanta ma' Glenn ukoll. Life, show what's in your heart, love me like I love you. One life is all we get to live, time to set your heart free. Dan Josmar. Dan mhux qed ikanta ma' Glenn, imma waqt li kien qed jisma' diska ta' Glenn, sab ma' wiċċu lil Glenn b'sorpriża. Hello Josmar! Innutaw li Jesmar ma kienx qed jistennija u mhux jemmel qed jara li Glenn quddiem għajnejh id-dar tiegħu stess. Hemm is-sala u Glenn Jesmar ikanta miegħu wkoll. Daw l-esperjenzi għal Glenn kienu importanti ħafna u għall-moħħ ħafna wkoll. Dixtaqt ħafna nagħmilha f'ħajti li niġi hawnhekk qatt ma kelli li kuraġġ. Għax bħiet nejt n-njof ħansan zibuwek fil-verita vera u minna d-dejbi minn vera ħazin jek t-tidħol f-qoċortu ktaf kif tejtħu kemina laki fil-ħajja naħseħ kamil n-sistam l-Eurovision la u liktar li ħassejt għatna għamil ċaħġa seħu fajti esperienza. Vera esperienza, vera meta tidħol hemm ġew tej l-ewwel nett il-ħaddiema t'hemm tal-word tal-ġen ġifieri vera jieħdu ħsieb it-tfal ġifieri tal-ġen. U tgħid tiġi toħroġ minn hemmhekk u min ikollu l-ċans li jmur hemmhekk jmur jarhom il dawn it-tfal għax toħroġ minn hemmhekk u tgħid għalfejn ingerger. Vera tost ingerger. Vera tostin jo, u fil-fat tifel win l-om l-rajt, ija ta' wekku kola. Iva, rrit jieġi għawnek u ġieġi għawnek nselmulu, nselmulu minn għawnek.